Fejn qegħdin il-films kollha li qalu li ġejjin? Hija din id-domanda li diversi crews lokali qed jistaqsu hekk kif mat-Times qasmu l-inkwiet tagħhom dwar in-nixfa ta' films barranin f'pajjiżna li hawn din is-sena. Diversi crews Maltin ġew sfurzati jieħdu pass lura mill-industrija wara li produzzjoni ta' blockbuster movie li jismu s'issa għadu mhux magħruf ippakjatu telqet lejn il-Marokk u oħra sfaxxat fl-aħħar minuta tant illi rrolakaw fir-Renju Unit, film li l-istilla tiegħu mistenni jkun l-attur Pierce Brosnan. Numru ta' professjonisti fosthom dawk li jibnu settijiet, make-up artists, disinjaturi tal-kostumi u parrukkiera jinsabu ferm inkwitati jekk kif ilhom ma jkollhom xogħol fl-industrija għal xhur sħaħ. Persuni qrib tal-industrija saħħu li n-nixfa mhux biss qed tolqot lil pajjiżna iżda jidher li hija waħda mifruxa. Madankollu numru ta' ħaddiema lokali f'din l-industrija saħħu li matul is-sena l-oħra ħadmu fuq madwar 4 films. Iżda wara kampanja qawwija tal-gvern u ħafna pompi biex in-nies jitħajru jaħdmu f'din l-industrija, dawn il-professjonisti ilhom ma jaħdmu fuq film 6 xhur minkejja l-għajta tal-gvern illi impjieg tal-films kien garanzija u minkejja li l-Kummissarju għall-Films Johan Grech kien sostna li l-2024 kienet se tkun sena rekord. Ħaddiema fl-industrija saħħu li sa xahar ilu l-gvern kien għadu għaddej bil-kampanja Garanzija tal-Jobs fil-films u għaldaqstant qed jistaqsu fejnhom il-films. Huma insistew li ġew imwiegħda produzzjonijiet waħda wara l-oħra, iżda issa ilhom xhur sħaħ mingħajr impjieg. Intant kelliema l-Kummissjoni tal-Film saħħu mat-Times li qed ifittxu kwalità u mhux kwantità. Madankollu għal darb'oħra naqsu milli jispjegaw x'intefaq u ma ntefaqx fl-għexieren ta' marketing campaigns qawwija illi jlaħqu il-mijiet ta' eluf ta' euro.